It-tlajjar marbut mal-prostituzzjoni mhux mistenni jibqa' reat kriminali u għalhekk persuna li tagħmel dan l-att flok tmur il-ħabs se tibda tingħata l-għajnuna neċessarja u ssib xogħol dinjituż. Dan intqal waqt it-tnedija ta' konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma tat-traffikar tal-bnedmin u l-prostituzzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi Julia Farrugia Portelli qalet li l-vittmi tal-prostituzzjoni jeħtieġulhom jibdew ħajja mill-ġdid u għalhekk ma nistgħux nittrattawhom bħala kriminali. Fosthom jekk pereżempju prostituta għandux jibqa' jispiċċa l-ħabs kif aħna qed nagħmlu sal-lum. Il-Gvern qed jipproponi li titnadda fil-fedina penali jew il-kondotta tal-vittmi tal-prostituzzjoni. Dan fil-waqt li semmiet l-għajnuna professjonali li trid tingħata lil dawk li kienu jitħaddmu fil-waqt li l-itjibsa trid tkun ma' min jisfruttom. Dwar dan fil-faċilità korrettiva ta' Kordin diġà qed isir programm biex dawn in-nies meta jirritornaw fis-soċjetà ma jerġgħux jaqgħu f'xibka meqjusa perikoluża. B'ton skiet is-Segretarju Parlamentari semmit il-Gentlemen's Clubs u qalet kif il-Gvern mhux se jittollera mekkaniżmi li bihom kienu qed joperaw dawn il-clubs. Hija semmit ukoll stabbilimenti li joffru il-massaġġi. Protezzjoni wkoll tmur lejn min jaħdem b'sens ġenwin li huwa kwalifikat biex jaħdem ta' masers pereżempju. Għandek sitwazzjoni fejn nies li qed jaqalgħu l-ħobża tagħhom kif suppost b'mod diċenti qed jispiċċaw żvantaġġati jew huma stess vittmi għaliex imorru nies li jtolbuhom servizzi sesswali meta huma mhux qed joffru dan. Fl-istess konferenza, Farrugia Portelli ddedikat ħin dwar it-traffikar tal-bniedem qalet li għall-ewwel darba pajjiżna mistenni jkollu strateġija kontra t-traffikar tal-bnedmin hekk kif din ir-riforma ppjanata għandha l-għan li toffri ħarsien lil persuni vulnerabbli minn diversi forom ta' sfruttament. B'din l-istrateġija pajjiżna ma jridx biss jiġġieled din il-kriminalità iżda jkun preventiv, saħqet Farrugia Portelli. Saħqet kif irid ikun hemm kampanji edukattivi sabiex nipprevenu t-traffikar tal-bnedmin. Qalet li jrid ikun hemm għajnuna statutorja u jitwessa l-kumpens li jieħdu l-vittmi ta' traffikar tal-bnedmin. Din il-konsultazzjoni hija miftuħa sal-aħħar ta' Ottubru u l-pubbliku huwa mħeġġeġ jeressa il-femijiet u l-proposti tiegħu billi jidħol fuq reforms.gov.mt jew jibgħat ittra fl-uffiċċju tas-Segretarja Parlamentari għar-Riformi, Ċittadinanza u Simplifikazzjoni tal-Proċessi Amministrattivi f'Kastilja. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq għan permezz ta' One Play.